Qegħdin iż-żejtun u iż-żejtun huma magħruf bħala l-bejta tal-għannejja fejn hawn ħafna għannejja, mhux ħanejdlek ħdejn għandna l-iktar għannejja anzjana naħseb, mhux fiż-żejtun biss Malta kollha. ċalija. U x'ismek propja? Jien Ġulina. Ġulina x'kun jomok? Mifsu. Ġulina Mifsu. Kemm għandek żmien Ġulina? 92. 92 sena? L-aħwa. U għadlim bil-kolla tul ma mhux tajjinni. Ġifieri inti fi żmienek kont għanni allura. U kaman ngħid l-Istralja jien kull imkien għannajt jien. U kam ġirajt. Kif ġietek il-ħajrem ma xatt mill-familja? Għax kont nanni mri kon żgħira. U mbagħad għalija biex immur xaluta mort l-armir, nies daqs ix-xita, min jixħet li 18 bija, min jixħet li għak, u kulħadd titini kien. U bqgħod. Isma' jiena smajt illi ftit ilu kienu tawk ġieħ ir-Repubblika wkoll. Ejwa, għandi qegħdin. Oqgħod hemmhekk issa narawhom ibżax oqgħod hemmhekk. Anke medalja għandi. Imma di tawilek għax taftanni allura. Mali, tal-għana. Għala kolli ngħidlek tannila waħda tannila ġifieri. Ma nagħmel lek. Ħannara hija. U fil-arwin ejjat jinħasel u tabla jdejja tarromin u dak il-għama ejja tassab tabla saqa jiġri oddi. Allura inti għannejt ma laqwa għannejja ta' Malta? Ma kulħadd. Ma Pawlu l-Bis, ma l-Bambinu, ma Renart, ma Zelinta Vestru, ma kulħadd, ma l-Bamboċ, ma kulħadd istatat. Ma għax kullan sajtom, ma wux maħlu għannaj li ma għannajx mija, ma kulħadd. L-għanja kien bidlet, forse qabel kien iktar, kienu jkantaw iktar bis-sens forsi. Leħi, ma kienu xufu xi ħajdu xaj. Tas-sukkor bil-karamelli kun jgħidu minħobbam il-ħelwejn. Inħobbam sirriru wisa daqsaj oxra un baċnej. Duk l-għanna li kun jgħanna qabel. Ġifieri l-lum jannu aħjar allura? Le, ma kienu xi prinsipjaw xi tnajnak ta' murru kun jgħannu. Santikom il-bonusira, l-darba minna b'sajri, dal-bohra narġam nintaqwa kien ħannibqaw ħajjej. Duk li kun jgħadu dik il-ħabta. Kont lajt kanta tanni l-Awstralja? Ma minn kont lajt waħdek? Jien mal-Bambejnu kont lajt. Ma tafx meta da? Meta? 27 sanilu. U ma kellinu? Ma kellinu Kienu żgħir ġifieri? Kienu żgħir. Ma kellinu mal-Bambejnu. U fejn mort Sydney, Melbourne? Le, mort Melbourne u insomma ġiet tal-Istralja kollha, ġal pajjiżi tal-Istralja. Konna mmorru ġal-krabbijiet, nannu, ġal-xnivat. Aħna nirringrazzjawk, nixtiequlek mort twil. Forse tibqa' tanni iktar, jew noħorġu xi sigaret. Nibqa' nanni.